In-nanna ta' Rosie kienet ma tiflaħx. Il-mama talbet lil Rosie toħdilha xi ħaġa x'tiekol. Hija wissita biex lil min ma tafux ma tkellmux. Fil-foresta kien jgħix lupu. Hekk kif ra lil Rosie prova jitkixxef fejn sejra, iżda Rosie baqgħet sejra. Il-lupu ra lil Rosie tieħu stessu u tikteb xi ħaġa fuq il-mowbajl. Il-lupu ġitu idea li jfittixha fuq il-midja soċjali. Minn fuq il-midja soċjali tgħallem illi Rosie kienet sejra tara lin-nanna għax kienet ma tiflaħx. Huwa tgħallem ukoll fejn toqgħod in-nanna. Il-lupu telaq jiġri ħalli jasal qabel Rosie. Kif wasal ħabbat u qal lin-nanna li huwa t-tabib. Kif fetħitlu n-nanna m'hemm xi ngħidu ħadet qata' kbira. Il-lupu qabada u sakkara ġo kamra u wara ħa posta fis-sodda. In-nanna ċemplet lill-pulizija. Il-pulizija ġew u qabdu lil-lupu. Kif Rosie waslet għand in-nanna inħasdet hekk kif rat il-pulizija. U dak il-ħin femet li għandha tarbel l-informazzjoni qabel taqsamha fuq il-midja soċjali.